Mela, LG varaw l-smartphone il-ġit tagħhom waqt il-fera din is-sena li jismu il-V30s ThinQ. L-ewwel ħaġa li tinduna meta terfgħu f'idejk ħafif ħafna. Bħala specifications huma tajbin ħafna nibdew bil-kamera għandek dual lens 13 megapixel u 16 megapixel, wide angle u standard biex għandek dik 2x zoom ngħidula. Bħala front facing camera 5 megapixel, ukoll upgradable il-memory tiegħu micro SD card, huwa specs ngħidu hekk li jista' nsiru nidrawhom fid-dinja tal-smartphones. L-iktar raġuni għaliex ġejna biex nagħmlu review fuqu huwa l-AI technology. Għandu sistema ta' AI li Artificial Intelligence imma di taħdem fil-kamera. Mela għantikom eżempju. Biex inti tieħu l-aħjar it-tratt normalment jekk qiegħed barra, alright ħafna kameras jagħmlu awtomatikament. Tagħmel eżempju ibiddel is-setting ta' ritratt skont ix-xena. Di mhux biss skont ix-xena, jaraf l-oġġetti li hemm. Jekk qed tieħu ritratt ta' xi ikel, u ħajaraf li qed tieħu ritratt ta' ikel u jissettja d-dawl il-kuluri, il-brightness, l-aperture kollha tal-kamera automatikament biex inti jkollok l-aħjar ritratt. Button feature l-istess relatat mal-kamera jismu Q-Lens. Il-Q-Lens huwa tajjeb għax interessanti kif jaħdem. Meta inti tieħu ritratt ta' xi ħaġa, jekk tuża l-Q-Lens feature ħajjara r-ritratt u ħajjagħmel sistema ngħidula reverse image lookup. Jiġifieri, fejn tradizzjonalment aħna f'Google eżempju nfittex it-tratt ta' qattus nikteb cat photo ħajsib ritratti, da minflok ħajjagħmillek l-oppost. Ħajjara l-istampa, ħajjarafha u juża Pinterest li huwa social media platform bażat fuq images ħafna biex jisibdek ħafna ritratti li jixbħu lill-ritratt li ħadd inti. Ukoll eżempju jekk hemm xi prodott li jogħġbok, kull m'għandek tagħmel tieħu ritratt tiegħu bil-Q-Lens u tillinkjah ma' Amazon ħajfittixlek fuq Amazon fuq il-medja kollha li għandhom ta' ritratti tal-prodotti kollha dak il-prodott biex jitik il-prezz u minn fejn tista' tixtri. Da jgħidulu reverse image lookup. Jiġifieri xi ħaġa li normalment konna nagħmluha, stajna nagħmluha b'website speċjali fuq l-internet minflok integrawha bil-lenti. U peress li hija AI, Artificial Intelligence, il-ħin kollu qed titgħallem. Infatti peress li hija ġdida għalissa qed taraf mhux daqshekk oġġetti, anki biex taraf l-oġġetti li hawn warajja biex tittestija damet xi anki 3 to 4 seconds. Peress li huwa bħal voice automation meta ħareġ Siri ma kienx daqshekk tajjeb, issa ovvjament iktar nies qed jużawha iktar sar tajjeb, da jaħdem l-istess. Iktar nies jibdew jużaw l-AI fil-fotografija, iktar jibda jitgħallem, iktar isir fast u iktar isir intelligenti. Mela dak huwa l-aħħar smartphone tal-LG V30s ThinQ, ħafif, b'saħħtu u feature li s'issa ma rajniex devices oħra l-AI meta tiġi għall-fotografija.